imma utili. Xie domanda l-interess nazjonali? Mela, jekk l-interess nazjonali, wahda minnhom hija tagħna, biex inħarsu per eżempju l-patrimonju tagħna, storiku, nazjonali tagħna, biex ma nkomplux inħassru l-ambjent tagħna fi proġetti kbar, per eżempju, jista' jkun hemm ukoll anki twaqqif ta' fondazzjonijiet biex fejn ħassarnieh l-ambjent billi tajna ċertu permessi kienu meta kienu żminijiet li nataw il-permessi u nistgħu nirkupraw dak aħna ħalli verament nagħtu dan messaġġ lill-poplu tagħna għarax wirt storiku, għarax wirt ambjentali sarroddu lura fil-pajjiż. Dak jien sa naħdem mill-Oppożizzjoni jekk sa nkun fil-kariga biex kemm jista' jkun dan jitwetta. George, l-aħħar domanda. Inti għad taħdem u għada u tkellem ħafna dwar li anki għanna il-partit ikun iżjed, il-partit Laburistandu ikun iżjed miftuħ. Però ħajrna xilek iġi plura dawk nissetellu, fostom għandek il-Perit Minto, Felix Ċibrin Strigona, Dominic Fenek, l-lumet jappoġajlek, però numru ta' nis li telqu mill-partit Laburista. Inti kif ħad taħdem biex iġibom lura? Joe Grima, il-reġa daħal dal-axar donna ċissamma. Jien qed ngħid u forsi qabel li nwieġeb direttament fuqha anki l-midja tilha parti importanti, ġifieri l-midja tngħid anki u kif aħna nħarsu lejn il-midja hija ħafna importanti il għaliex s'issa għandna tendenza aħna li nħossuna assedjati. Il-mentalità tagħna hija ta' fortizza assedjati paranoiċi ħafna drabi jissemma wkoll fil-rapport ta' analiżi ta' telfa, mentri aħna rridu nkunu dik li ngħid aċċessibbli għall-midja, għall-midja kollha. Jiġifieri aħna naġa' ngħid immorru fuq il-midja, fuq il-mezzi tax-xandir u nippruvaw nikkonvinċu bil-mod, bl-istil, bl-imiġ tagħna. Il-dawn in-nies jiena ngħidulhom isma' intom hemm spazju wiesa' fil-partit tagħna. L-importanti narġa' ngħid illi aħna għandna l-programm tagħna jekk temnu fil-programm tagħna hi mhux lil dawn in-nies kollha ngħidulhom ejjew lura fil-partit tagħna, intom għandkom valur ukoll x'tagħtu lill-partit tagħna, imma insellem minn hawnhekk narġa' ngħid il dawk is-7,300 vot Laburista, il dawk il-Laburisti ġa ta' 20,000 Laburista, dawk in-naċ il-mitlufa li jiġu lura fiħdan il-partit. Imma kif ħadġib il-dawk is-7,300 vot lura? Mhux biss, mhux dawk id-dawk biss. Min iddew fuq il-naċ mitlufa? Iva, u dawk ukoll li n-naċ mitlufa mill-Partit Nazzjonalista u rridu jkunu naċ komdi mer parti mill-merla Laburista. Il-dawk ukoll qiegħed ngħid. Kif? Il-kifu billi inti narġa' ngħid tagħti tmexxija differenti, tmexxija bi stil ġdid, kontenut tajjeb, tmexxija li tkun kredibbli. Mill-ewwel ġurnata li ġat gawdi għandha l-personalità tagħha, għandha l-konvinċiment tagħha, iġġor il-kredibilità tagħha, iġġor ġa r-rispett tal-poplu tagħna, Malti u Awċi. Dak huwa l-mod. Nirringrazzjak, nirringrazzja ħafna lill-Dr. George Abela li huwa l-aħħar kontestant għal milħam sa li ġew intervistati s'issa għal kariga ta' mexxej tal-Partit Laburista minn hawnhekk nawguralek. Komplu seguna wara dal-mument qasir ta' riklami se niddiskutu ma' Joe Falzon li huwa l-persuna inkarigata mill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista.